Il-President ta' Malta għandu paga ta' 66,000 euro. Il-Prim Ministru għandu paga ta' 60,000 euro. Il-ħabiba ta' Chris Fearn għandha paga ta' 163,000 euro. Dan ifisser li Carmen Chantar għandha paga ta' 13,000 euro fix-xahar, ekwivalenti għal paga ta' 8 infermieri jew paga ta' 8 għalliema. Fil-waqt li inti qed tieħu euro 75 ċentesmu, għandna xi ħadd f'dan il-pajjiż li qed jieħu 13,000 euro fix-xahar. Iva, sewwa smajtu erġajna għandna persuna f'dan il-pajjiż li qed jieħu kuntratt ta' aktar minn 13,000 euro fix-xahar li jtella l-ammont għal 163,000 fis-sena 700,000 kuntratt. U allura id-berbieq tal-miljuni hija l-ħobża ta' kuljum tal-Gvern Laburista li għandna illum. Kien dan il-messaġġ tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius f'konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata wkoll mill-kandidati Paula Mifsud Bonnici u Alessia Bsajla Zammit, messaġġ li wasal fid-dawl tal-istorja żvelata minn The Shift News dwar il-paga bombastika li l-Ministru Chris Fearn ta' lil Carmen Chantar. David Agius qal li bħala poplu konna naħsbu li Chris Fearn kien differenti u mhux bħal politiċi laburisti l-oħrajn, imma illum jinsab fi skandlu ta' kuntratt li tal il-campaign manager tiegħu. Persuna li mhux biss qed tmexxi l-Fondazzjoni tas-Servizzi Mediċi imma hija wkoll il-Chief of Staff ta' Fearn. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-persuna li okkupat l-istess kariga qabel Carmen Chantar kellha paga ta' madwar 80,000 euro u għalhekk Chris Fearn qed jagħti lil Chantar id-doppju ta' dan, paga li inċidentalment hija l-istess daqskemm kienet tieħu il-mara ta' Konrad Mizzi. Min-naħa tagħha l-kandidat nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici fakret kif fil-waqt li għandna Gvern Laburista li qed iberbaq flus il-poplu, Gvern ġdid nazzjonalista se jassigura li mill-ġid li jinħoloq igawdi l-poplu Malti u hawn xi kollu. Gvern għaqli għandu jibża għal flus tal-poplu, jekk jintużaw bl-aqal u b'responsabilità jistgħu allura igawdu il-ħaddiema tagħna, l-anzjani tagħna, il-familji tagħna, il-frontliners kollha tagħna. U għalhekk illi fil-fatt il-Partit Nazzjonalista qiegħed iwiegħed il-Gvern ġdid Nazzjonalista ser jkun qed juża flus il-poplu bl-iktar mod għaqli u bl-iktar mod responsabbli. U l-kandidat Alessia Bsajla Zammit min-naħa tagħha spjegat kif il-Prim Ministru qed jibqa' ma jieħu ebda azzjoni anke meta l-fondi li qed jitberbqu jistgħu jintużaw f'setturi importanti bħas-saħħa u l-edukazzjoni. Mhix politika illi ttina s-serħan il-moħħ illi fis-setturi l-iktar importanti hemm il-benefiċċju ta' kull wieħed waħda minna, il-kwalità tal-ħajja ta' kull wieħed waħda minna fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern. Sfortunatament qegħdin mill-Partit Laburista fil-Gvern naraw politika ta' naħsbu għallum qisu għada qatt mhu ġej. Il-Partit Nazzjonalista appella lil poplu Malti biex iħares lejn il-politiċi li verament ituna s-serħan tal-moħħ u mhux lejn min qed iberbaq il-fondi pubbliċi għal tal-qalba.